Illum ħantikom ir-reazzjoni tiegħi tal-logħba disgustanti li rajt il-bieraħ bejn Liverpool kontra l-Atalanta fejn l-iskor spiċċa 3-0 favur l-Atalanta. Onestament ma nafx minn fejn se nibda. Għadni bla kliem ta' x'għadni kif rajt il-bieraħ. Tant kemm hu hekk. Illi niskuża ruħi in advance tal-li forsi ħanejt kummenti li ma jagħmlux daqshekk sens, imma għadni ma sax nemmen x'għadni kif rajt il-bieraħ. Fil-kwarti finali tal-Europa League għal ġieħna ta' il-kwarti finali jattilab home ġo darek Anfield u taqla 3 fejn sta tkun iktar. Kull play li lab għal Liverpool il-bieraħ missu jistħi. Ibda mill-goaler li kellu torta żewġ goals. Gomez jixxutja f'ċirkustanzi illi ma kellux għalfejn jixxutja u jagħti l-ballunek jisu rigal. Konate u Van Dijk diżastru jiqabdu. Tsimikas no comment. Il-midfield kollu baħ inesistenti. Kienet jagħtini flashbacks ta' staġun li għadda fejn kull midfield battle li konna naraw seta' tkun kontra tim li għat l-ewwel, tim li għat l-aħħar. Tlifna minn nofs baħ u tani flashbacks tas-sena l-oħra. U l-attakk min ifalli l-iktar. U minn daħal xejn qas li fġota x'prova jagħmel xi ħaġa rebaħ fawl, imma ma tistax tgħid li kien pożittiv jew hekk. L-attitudni tal-plejers il-bieraħ kif rajta jiena insomma deru jisom tieħduha bil-lajma, daqs li kieku qegħdin 5 b'xejn, il-logħba magħluqa, ma jippruvawx. Min jaqabad l-iktar, min jaffeċ l-iktar. Nafx jien. F'temp ta' xahar irmejna l-FA Cup. Tista' tgħid irmejna l-Premier League għal volja tgħiduli bis-serjetà, int miġnun qed tgħidlek għadkom l-istess punti mal-Arsenal. Hija, fair enough. Imma tara l-logħba tal-bieraħ, inti dirlek il-Liverpool ħajrpu kull logħba. Issa jien nixtieq ta' eżin jiġi l-aħħar ta' staġun, nirbħu kull logħba, forsi nirbħu l-lig, u jiġu n-nies jgħiduli jgħiduli qed tara tajt qalbek jew hekk, jien jalla jiġri hekk. Matul l-aħħar 7 logħbiet ma kont konvinċej kif qed nilagħbu. Sa minn dur baħna l-Carabao Cup badna triq ta' niżla bħala wirijiet. Dal-aħħar 7 logħbiet irbaħna 3 li kienu ma' Sheffield, tim li jgħat fl-axħar fil-lig u anke hemmhekk bitqanżieħ baħna u l-lob ta' Sparta Praha. Bqija. U l-lob tal-Brighton bqija. Xejn. Irmejna l-FA Cup, ġejna droma l-istess tim li rmejna l-FA Cup kontrihom, ġejna droma City, ma nafx jien. Hemm xi ħaġa ħażina. Għax bir-rispett kollu. Kif rajt il-bieraħ il-plejers jisom mhux qed jilagħbu għall-Klopp, m'għadhomx qed jilagħbu għalih. Sa vera ħad tgħiduli kemm qed taġġel jew hekk, imma jekk qed tituni dik il-perspettiva, xi tiduri ngħid? Illi everything is plain sailing fis-sens jisu xejn mhu xejn? Ma nistax nitkellem hekk. Għax jiena tul il-ħajja tiegħi u t-trobbija tiegħi rajt ir-rivali jirbħu kollox. U Liverpool rajthom fi stat ħażin. L-ewwel staġun li bdejt insegwihom sew, li bdejt narhom ta' spiss, kważi falla l-klabb. U rajna staġuni medjokri, jiġifieri, rajt staġuni diżastru.
u għaxna u rajt staġuni tajbin, imma kif qed nilagħbu ċertu lob li qed nitilfu qisna qegħdin f'dak iż-żmien. Għax jiena jekk nitilfu ma naf li għamilna l-istajna ngħidu hija m'hemmx tagħmel. Kulħadd jitlef logħba, ma mhux iċ-ċirkostanzi kif tlifna l-bieraħ ta' assistgħu naqdu 3 passes wara xulxin jew nqabdu fuq wara jew inkella jiġudu mill-lasta x'ħanamlu. Dik il-ħaġa ma tinżillix jiena. X'is-sens taħt Klopp ħafna lob li tlifna hija dik ir-raġuni illi jew ma nidux iċ-chances jew niddu kompletament mitlufin dak it-tip illi m'għandniex idea ta' futbol jew inkella żbalji banali bħal tnejn mill-gowls iqlajna l-bieraħ. Anke wieħed minnhom li Kelleher ma kellux ċans jilqa' Konate ħalla l-attakkanti tal-Atalanta onside, ġifieri kollha żbalji li issa kienu evedati. Qabel inkompli nitkellem fuq il-Liverpool nixtieq ngħid prosa kbira lill-Atalanta illi l-bieraħ il-logħba tagħhom kienet perfetta u vera svinturati illi ma rebħux biktar. Ngħidilkom il-verità u ma rridu aktar minna. Il-plejers tagħna kif ħarġu jisom daqs li kieku għaddejna, daqs li kieku qegħdin 5 minn fuq u jiġi xort għandna l-vantaġġ. Il-verità waqajna ċ-ċajt. Mhux tal-li qlajna 3 u tal-li qlajnihom home, tal-li fl-Europa League illi mill-bidu tal-istaġun konnejt illi jekk ma nirbħux l-Europa League misna nistħu. Għax bir-rispett kollu. Suppost għandna biex nirbħu għad it-tazza, qabel il-bieraħ. Għax jekk tgħiduli temmen illi ħandawruha, nidilkom le. U tgħiduli ġara Barcelona 5 snin ilu, jew Milan fil-final ta' Champions League, jew kontra Dortmund. Granted. Però il-passat mhux garanzija tal-futur. Jifieri da kollu għax qabel konna 3 minn taħt jew ma nafx kemm, ma jfissirx li ħajġi l-istess. Il-fattu illi daw ġew Anfield u ġabuna qisna tfal tal-Under 12s. Min jafeċ l-iktar. Nibda nitkellem individwalment fuq kull plejer. Il-gowler, Kelleher. Musta noqgħod naqla l-użżejjed għax pa speċi diena, meta Alisson kien imweġġa ma l-bieraħ kamon. Żewġ goals banali kienu. L-ewwel wieħed għadda minn bejn u t-tielet gowl minn flok qabatu tefgħu barra fis-sens laqgħu mar barra f'saqaj l-attakkant ma x'min kien u skurja. 0 out of 10. Gomez. Issa li tafuni illi minn mindu dħalt mal-kamera sportiva konnejt kemm nixtieq nara Gomez jiskurja u jieħu aktar chances. Wara l-bieraħ biddilta kemm tiegħek biddilta sew. Għax jixxutja f'pożizzjonijiet fejn mhux neċessarju tixxutja. Li għandek bżonn gowl. U ħadd tixxutja inti plejer li qatt m'għamel ballun f'ħajtek, come on. Tsimikas ukoll faħħartu imma l-bieraħ beda jinqabad ħafna. Infatti għal-wet bil-gows tagħhom minn għalija kusir żbalet jew xi ċans li kellhom. Tsimikas jisu qed jieħu cocktail ma' Klopp. Tant kemm kien exposed fuq wara. Center backs no comment. In-nofs ħadu lna sew. Endo l-logħba diżastru. McAllister logħba ħażina ħafna kellu imma musot nikkritikaħ
ħafna x'pa speċi kienu qed mill-iktar players konsistenti tagħna, imma kien ħażin. Jones l-istess. Ikun meta jiġi lura mill-injury l-istess. Idum 3 xhur biex jaqbad. U meta niġu no xejn. L-attakk Nunes sa tafu kemm inħabbu Nunes imma ta' fuq 80 miljun. U jkollu ċans ma jagħmlux. Titlef il-paċenzja. U anke dik il-ħaġa jitlef ċans jew ma jkontrollax ballun u jitħaq vera tittikani l-ħaġa, tittikani sew. X'pa speċi għax qed titħaq, għax fallejt. Ikollok nofs ground qed joffendik. U inti hemm titħaq qisu xejn mhu xejn. Fair enough, player li jagħti qalbu ġifieri mhux qed inneħħi l-mertu tiegħu imma ma nafx. Għadni bla kliem fuq il-bieraħ. Is-sabżi daħlu xejn qas. Ta' forsi ġewwa taħa. Szoboszlai jinħobbu sewa dal-plejer imma x'għamel. Il-gol, it-tielet gol tal-Atalanta minn żball tiegħu ġie. Nuqqas ta' ftehim. Robertson prova jagħmel xi ħaġa ma crossing xejn. Salah xejn. Diaz xejn. Ġota apparti dik l-azzjoni li rebaħ free kick x'indaħal xejn ukoll. Mistija kif jinbidlu l-affarijiet mela wara l-baħna l-Carabao Cup. Sibt illi alright. Ħanamlu kollox biex l-istaġun ta' Klopp ħaj jispiċċa bl-aqwa mod possibbli u l-karriera tiegħu magħna tispiċċa bl-aħjar mod. Imma qed naqgħu għannik. Easy as that. Irmejna l-FA Cup mal-United, tlifna biżibilju chances. Il-lig tista' tgħid kważi rmejnieh, vera tgħidu li kemm qed taġġel, kemm int negattiv. Nitkellem bil-esperjenza. 2014 tlifna l-lig. City qed jirbu kull logħba. 2019 l-istess, City qed jirbu kull logħba. 2022 l-istess, City repu kull logħba. Allura biex l-istaġun ma nispiċċax diżappuntat daqs dawk is-snin ta' qabel, ma nsax nibqa' nkun ottimist iktar. Ara kif ikun baħna nhar il-ħadd, il-folja kienet tkun differenti. Imma ngħid jiena inta fallu chances biex nieħdu l-lig. Ma insomma, naħseb ħanal hawnhekk, ħankompli nippakjax. Suppost dal-weekend ħankun preżenti Anfield nara l-logħba ta' kontra Crystal Palace. Jekk nidħol insomma. X'ningrazzjakom tal-li segwejtu tal-programm u nixtieq niskuża ruħi forsi jekk il-kummenti tiegħi mhux se jinżlu tajbin ħafna ma' spettatori tal-Liverpool, nifhem li forsi jkun hemm min ixtieq jibqa' jemmen u l-kummenti tiegħi ma jagħtux koraġġ. Then again jiena appassjonat fuq il-Liverpool nagħti sibijiet tiegħi. Nixtieq ningrazzja l-sponsors tagħna li huma Game Breaker, El Catalan, Spaces u The Barber Room. Xinfakkarkom passoltu li dal-filmat minn ftit ieħor ħajkun preżenti fuq il-YouTube channel tagħna l-Kalma Sportiva. U seguna l-programm tagħna l-ħadd li ġej il-programm Mix Zone fis-7. Grazzi u lejla tajjeb.